Dwar ir-rule of law ma jistax jitkellem min ma għamel l-ebda riforma jew min ma jħallax it-taxxi. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat it-tnejn filgħaxija fil-Parlament meta tkellem fid-dibattitu dwar it-tisieħ tal-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Kelli nitbissem il-kap tal-Oppożizzjoni qalilna għax il-mod ta' kif jintużaw it-taxxi tagħna li nħallsuhom għax jinsafenna fien qrajt il-biera illi ma tantx taħarqek qalbek li itħallas il-kontijiet on time dak li għandu x'jaqsam ma il-ħlasijiet tat-taxxa. Il-Prim Ministru reġa' sfida lil kap tal-Oppożizzjoni biex imur quddiem il-qorti dwar allegazzjonijiet li għamlet fil-konfront tiegħu Daphne Caruana Galizia għaliex jekk ma jagħmilx hekk ma jistax ikollu kredibilità. U għaw jwieġeb għad-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru saħaq li għal-kontrarju ta' dak li seħħ taħt amministrazzjoni nazzjonalista matul dawn l-4 snin l-istituzzjonijiet f'pajjiżna ħadmu bil-fatti biex tkun miġġielda il-korruzzjoni. Jien taf x'ngħid, Sur President, illi fl-aħħar 4 snin minn Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni li ma kienx tiddeċiedi każ wieħed li hu wieħed, għandna kummissjoni li tiddeċiedi u taqtaħħa favur u kontra mingħajr ma tindaħlilha ħadd l-ewwel darba u għalhekk m'hemmx kredibilità jiddispjaċini mill-kap tal-Oppożizzjoni personalment fuq dan is-suġġett. Imma m'hemmx kredibilità mill-Oppożizzjoni li meta kienet fil-Gvern dawn l-istrutturi mhux ramathom, żarmathom għal kollox. Il-Prim Ministru temmi wieħed li lest jiddiskuti iżjed bidliet u sostna li dan huwa gvern lest li jisma' u jaġixxi. Li nifhem forsi posturing politiku għal ċertu raġunijiet forsi interni feħda l-Oppożizzjoni, jien ngħid li aħna lesti li niftħu diskussjoni fil-qafas ta' konvenzjoni kostituzzjonali, imma mhux bl-iskuża ta' konvenzjoni biex intawlu. Dak li jista' jsir fil-qrib nagħmluh fil-qrib, dak li jista' jsir iktar medium term nagħmluh medium term, dan huwa gvern illi tela blajta tal-bidla, wettaq il-bidla fl-ewwel leġislatura, ħajkompli wettaq il-bidla fit-tieni leġislatura. Grazzi, Sur President. Intant, id-deputat nazzjonalista Simon Busuttil kellu jibla kliemu war li allega li l-Prim Ministru Joseph Muscat daħal mill-bib ta' wara biex evita grupp ta' nisa li nġabru quddiem il-Parlament. Dan wara li l-Prim Ministru kien ilu fil-binja minn tard it-tnejn wara nofsinhar għal numru ta' laqat.